Il-Gvern ressaq żewġ abbozzi ta' liġijiet li jitrattaw persuni vulnerabbli inkluż persuni b'diżabilità. L-ewwel abbozz jaħseb biex jaċċerta l-awtonomija personali u jikkonferma dritt li persuna tieħu d-deċiżjonijiet tagħha stess. Jara wkoll li jagħti appoġġ fit-teħid tad-deċiżjonijiet meta meħtieġ u jneħħi l-kunċett ta' kustodja fejn xi ħadd jiddeċiedi għalik. Minflok irid jiddeċiedi mal-persuna vulnerabbli li l-aħħar deċiżjoni fejn possibbli tibqa' f'idejha biex bekk il-liġi se tirrispetta dak li tixtieq persuna vulnerabbli mhux dak li ħadd ieħor jaħseb li huwa tajjeb għaliha. Id-deċiżjoni finali se tkun tiegħek bħala persuna vulnerabbli u persuna b'diżabilità u mhux ta' persuna oħra. Bħalissa persuna oħra tista' tiffirma minn flokok. Imma issa differenza se tkun illi inti kollok appoġġ kollu biex deċiżjoni finali toħodha int jew toħod int flimkien persuna oħra, imma mhux persuna oħra toħodha minn flokok. Anke jekk il-persuna l-oħra tkun ġenitur tiegħek? Anki kun ġenitur tkun min tkun. Il-konsulent fid-Direttorat tal-Affarijiet dwar id-Diżabilità u l-Volontarjat Alistair De Gaetano fakkar li l-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda tgħid li kulħadd għandu ugwaljanza ġuridika u din trid tkun riflessa fil-liġi. Fl-istess ħin il-Gvern se jressaq ukoll qatt dwar il-protezzjoni ta' adulti f'sitwazzjonijiet ta' vulnerabilità. Dan se jippermetti fost oħrajn investigazzjonijiet jew azzjoni ta' emerġenza fejn ikun hemm bżonn. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia qalet li kulħadd għandu jkun inkluż u l-opinjonijiet ta' kulħadd jiswew. Part importanti minn din il-liġi jew ukoll ir-reġistru tal-blacklisting fejn aħna qed nibagħtu messaġġ ta' zero tolerance fejn għandu x'jaqsam l-abbuż mhux biss fuq persuni b'diżabilità imma anzjani irrispettivament jekk għandhomx diżabilità huma stess u allura dawk il-persuni li jinqabdu li jkunu abbużaw jew jipprofittaw irbieħhom minn dawn il-persuni vulnerabbli ma jistgħux jibqgħu jaħdmu ma' dawn il-persuni lanqas b'xogħol volontarju. Dawn l-abbozzi issa se jmorru għal konsultazzjoni pubblika u wara li jiġu riveduti skont dak espress fil-konsultazzjoni dawn l-abbozzi jitilgħu quddiem il-Parlament.